Il-ġuvni li tlieta fil-għaxija ħoloq paniku bil-karozza u li spiċċa biex tajjer pulizija qabel inqabad kien diġà wettaq reat kważi identiku sentejn ilu. F'Diċembru tal-2011 Sean Zammit ta' 21 sena minn Birkirkara kien spiċċa bil-pulizija jiġru warajh fit-toroq tal-Gżira u kien spiċċa jnagħlaq fisqa u saq il-karozza BMW bir-rivers u laqat żewġ kuntistabbli u anzjana, apparti li kkawża ħsarat fuq numru ta' karozzi. Ftit tal-ġimgħat qabel kien għadu kif tressaq il-qorti akkużati li ħepp għal żewġ kuntistabbli meta dawn ippruvaw waqfuh waqt ronda. Dakinhar ukoll kienet issuq mingħajr liċenzja u assikurazzjoni. Issa fl-aktar każ riċenti reġa' saq mingħajr liċenzja b'mod li perikola lil ħaddieħor mhux l-inqas lill-pulizija li ġrew warajh. Kollox beda f'Ħattart fejn il-pulizija provat twaqqaf il-Mercedes wara li għarfet lil Zammit. Iżda minflok waqaf iż-żagħżugħ żgiċċa bil-Mercedes u spiċċa jiġi segwit mill-pulizija fid-direzzjoni tar-Rabat l-imtarfa lura lejn Taqali, Ħattart u Ħażebbuġ. Matul dan kollu l-ġuvni laqat numru ta' karozzi saq kontra traffiku u anke fuq bankina. Tant beda jsuq il-ġuvni li l-membri tal-iskwadra tal-mobile li kienu fuq il-każ kellhom isejħu għal aktar karozzi biex jalqu t-toroq arterjali. Iżda il-ġuvni ma ridx jaf u baqa' jsuq bil-pulizija jsegwu sakemm ingħalaq fil-housing estate ta' Ħażebbuġ. Kien hawn li x-xindrali ma setax jaħrab irriversja fuq karozza tal-pulizija u laqat lil membru tal-iskwadra mobli illi sofra ġrieħ ħfief. Bil-pulizija kienu kostretti jisparaw tir ta' twissija lejn il-ħġiġ tan-naħa tal-passiġġier tal-Mercedes. Jidher ukoll li meta l-pulizija marru biex jarrestawh dan kompla b'aggressjoni fiżika u verbali fil-konfront tagħhom, almenu sakemm spiċċa mmanetjat. Sean Zammit ressaq il-qorti l-erba' filgħodu fejn ġie akkużat li saq mingħajr assikurazzjoni u liċenzja li kiser il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja u b'attentat li jikkawża feriti gravi fuq pulizija u nżamm taħt arrest preventiv. U spiċċa jiġi segwit mill-pulizija fid-direzzjoni tar-Rabat l-imtarfa lura lejn Taqali, Ħattart u Ħażebbuġ. Matul dan kollu l-ġuvni laqat numru ta' karozzi saq kontra traffiku u anke fuq bankina. Tant beda jsuq il-ġuvni li l-membri tal-iskwadra tal-mobile li kienu fuq il-każ kellhom isejħu għal aktar karozzi biex jalqu t-toroq arterjali. Iżda il-ġuvni ma ridx jaf u baqa' jsuq bil-pulizija jsegwu sakemm ingħalaq fil-housing estate ta' Ħażebbuġ. Kien hawn li x-xindrali ma setax jaħrab irriversja fuq karozza tal-pulizija u laqat lil membru tal-iskwadra mobli illi sofra ġrieħ u kien spiċċa jnagħlaq fisqa u saq il-karozza BMW bir-rivers u laqat żewġ kuntistabbli u anzjana, apparti li kkawża ħsarat fuq numru ta' karozzi. Ftit tal-ġimgħat qabel kien għadu kif tressaq il-qorti akkużati li ħepp għal żewġ kuntistabbli meta dawn ippruvaw waqfuh waqt ronda. Dakinhar ukoll kienet issuq mingħajr liċenzja u assikurazzjoni. Issa fl-aktar każ riċenti reġa' saq mingħajr liċenzja b'mod li perikola lil ħaddieħor mhux l-inqas lill-pulizija li ġrew warajh. Kollox beda f'Ħattart fejn il-pulizija provat twaqqaf il-Mercedes wara li għarfet lil Zammit, iżda minflok waqaf iż-żagħżugħ żgiċċa bil-Mercedes. Il-ġuvni li tlieta fil-għaxija ħoloq paniku bil-karozza u li spiċċa biex tajjer pulizija qabel inqabad kien diġà wettaq reat kważi identiku sentejn ilu. F'Diċembru tal-2011 Sean Zammit ta' 21 sena minn Birkirkara kien spiċċa bil-pulizija jiġru warajh fit-toroq tal-Gżira